Inselmilkom. Illum il-ġimgħa 15 ta' Jannar nilqakom għal din il-qudiesa u t-talba tar-Rużarju mmexxija mill-Isqof Awżiljarju Joseph Gallia Kurmi. Fl-Evanġelju tal-lum Ġesu jfejja ir-ruħ u l-ġisem ta' raġel ipparalizzat. L-ewwel jaħfirlu dnubietu u mbagħad jgħidlu biex jaqbad friexu u jmur jimxi lejn daru. Ħeġġiġna mulej biex nersqu għas-sagrament tal-qrar sabiex l-imħabba tiegħek tfejjaq kull rokna tal-ħajja tagħna u d-dawl tiegħek jirbaħ id-dlam. Bl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi magħkom. Miegħek ukoll. Fil-bidu ta' din il-qudiesa ħuti narfu ħtijietna u nitolbu maħfra tagħhom mill-Alla biex nistgħu niċċelebraw kif jixra il-misteri qaddisa. Inti t-triq li twassalna il-Missier mulej ħnina. Mulej ħnina. Inti l-verità li tmexxina lejn il-ġid Kristu ħnina. Kristu ħnina. Inti l-ħajja li bija ngħixu fik mulej ħnina. Mulej ħnina. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrinna dnubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. Fi ħnina tiegħek mulej għati widen għat-talb li tagħna. Għamel li naraw sewwa x'għandna nagħmlu u li jseħħilna nkompluh sal-aħħar. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li miegħek jgħixu jsaltam flimkien mal-Ispirtu Santu Alla għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-Ittra lil-Lut. Ħuti, ħajkolna mela l-biża' li waqt li l-weda li nidħlu fil-mistrieħ tiegħu għadha hemm ma jkunx hemm xi ħadd minnkom li jibqa' lura. Għax aħna wkoll bħalhom irċivejna l-aħbar tajba, imma lilhom ma switilhom xejn il-kelma li semgħu, għax meta semgħuha ma jemnux. Aħna li nemmnu nidħlu fil-mistrieħ kif qalu. Hekk ħlift fl-għadab tiegħi ma jidħlux fil-mistrieħ tiegħi. Madankollu l-emil ta' Alla kien mitmum fil-ħolqien tad-dinja, kif jingħad x'imkien fl-Iskrittura fuq is-seba' jum. Strieħ Alla fis-seba' jum mix-xogħol kollu tiegħu, imbagħad hawn jgħid ukoll ma jidħlux fil-mistrieħ tiegħi. Infittxu mela li nidħlu f'dan il-mistrieħ biex ma jkunx hemm min jaqa' bħalhom fuq l-eżempju tal-ebusija tagħhom. Il-kelma tal-mulej. Roddu ħajr il-Alla. Għas-salm responsorjali ngħidu flimkien. Inxandru l-emejjel ta' Alla. Inxandru l-emejjel ta' Alla. Dak li smajna u tallimna, dak li qalulna missirijietna, aħna nxandruh lin-nisel ta' warajna. Tifħir il-mulej u l-qawwa tiegħu u l-eġubijiet li għamel. Inxandru l-emejjel ta' Alla. Jarfuhom ukoll lil-uliedhom biex falla jqedu t-tama tagħhom. Ma jinsewx l-emejjel ta' Alla, iżda jħarsu l-kmandamenti tiegħu. Flimkien, inxandru l-emejjel ta' Alla. Ma jkunux bħal missirijiethom, nies ta' ras ibsa li bxejn ma tisma', li qalbhom kienet bla mistrieħ u ruħhom lejn Alla infidila. Flimkien, inxandru l-emejjel ta' Alla.
Profeta kbir qam fostna u Alla żar il-poplu tiegħu. Il-mulej ma'kom. Miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Mark. Glorja lilek mulej. Wara xi ġranet Ġesu daħal Kafarnawm, in-nies semet li kien id-dar u nġabru bosta hekk li ma kienx hemm fejn joqogħdu iżjed anqas quddiem il-bieb. U għad ixandrilhom il-kelma. U marru ħadulu qudiemu wieħed mifluġ merfuħ minn 4 min-nies. Billi ma setawx jerqu saħdeh minħabba l-kotra, għalaw is-saqaf ta' fuqu, fetħu toqba u niżlu minna l-frix li fuqu kien mindut il-mifluġ. Meta ra l-fidi tagħhom, Ġesu qal lill-mifluġ, ibni dnubietek maħfura. Mela kien hemm bil-qiegħda xi wħud mill-kittieba u f'qalbhom bdew jgħidu dan kif qiegħed jitkellem hekk, dan qiegħed jidej. Min jista' jaħfirhom id-dnubiet ħlief Alla biss? Ma li Ġesu ntebaħ fih innifsu x'kienu qegħdin jgħidu bejnhom u bejn ruħhom qalilhom għaliex qegħdin taħsbu hekk f'qalbkom. X'inhu l-eħfef? Tgħid lill-mifluġ dnubietek maħfura jew tgħidlu qum u aqbad frixek u imxi. Mela biex tkunu tafu li bin il-bniedem għandu s-seta jaħfer id-dnubiet fuq l-art, qal lill-mifluġ qum aqbad frixek u mur lejn darek. Dak qam qabad malaj frixu u ħareġ il-barra quddiem kulħadd. U kulħadd staġeb u bdew ifaħħru lil Alla u jgħidu ħwejjeġ bħal dawn qatt ma rajnihom. Il-kelma tal-mulej. Rodu għaj lill-Alla. Żgur li kull min kien preżenti għal din il-ġrajja li jirrakkonta San Mark fl-Evanġelju tiegħu baqa' imbellaħ b'dak li ra. Kien hemm dawk in-nies kollha ġewwa u barra, bat speċjalment meta fetħu is-saqaf u minn toqba rawhom niżlu lil dak il-mifluġ hemmhekk quddiem Ġesu naħseb qam sħiħ. U kienet ġurnata li żgur ma jinsewx, speċjalment meta mbagħad dak li niżel hekk, niżlu hekk, ħareġ il-barra mbagħad mill-bieb jimxi. Hemm ħafna x'nitgħallmu minn dan ir-rakkont, ħafna xjurina. Jekk aħna inħarsu lejn dawn l-4 min-nies li refgħuh lil dan il-mifluġ, tolqotna il-fidi qawwija tagħhom. Ġesu qal proprju għax ra l-fidi tagħhom. Ġesu kif hawn fl-Evanġelju kienet fidi li mexxiethom biex lil dan il-mifluġ ifittxu b'kull mezz li wasluh sa fejn Ġesu. Għax kellhom il-fidi li Ġesu jagħmel xi ħaġa, ifejqu, jgħinu jimxi. U kienet fidi msieħba mad-determinazzjoni. X'kif nafu dawn imorru flimkien il-fidi ma ddajfekx, ma tħallikx ma tagħmel xejn ma tmexxik, u dawn kellhom determinazzjoni qawwija li jelbu kull ostaklu biex il-mifluġ jeħduh għand Ġesu. Ma qalux ismgħu ħafna nies inutli llum darb'oħra. X'issa tagħmel? Ma raw kif għamlu, sa tergħu fuq u fetħu ukoll toqba fis-saqaf biex niżluh. Din il-fidi u d-determinazzjoni ta' dawn in-nies verament toltok. Ħarħarsu lejn Ġesu. Ġesu li kien qiegħed iwassal il-kelma kif insibuh diversi drabi fl-Evanġelju u f'daqqa waħda jiġi interrott minn dan is-saqaf li qed jinfetaħ u il-mifluġ li niżluh qudiemu.
Nafu li Ġesu dejjem jagħti importanza lil kull persuna, speċjalment il dawk l-aktar li qed ibatu u l-aktar fil-bżonn. U Ġesu jgħidlu dnubietek maħfura. Naħseb għal uħud minn nies hemmhekk kienet isa anti-climax din. Dil-biċċa xogħol kollha biex jiġibuh qudiemu ħajfejqu. Għad kif qallu dnubietek maħfura. Għax Ġesu jara fil-fond. U dak huwa l-iktar importanti, jiġifieri li jara ir-ruħ tagħna u ra il-bżonn li tal-bniedem jagħtih is-salvazzjoni, jaħfirlu dnubietu il għaliex dak l-ewwel bżonn tiegħu. L-ewwel bżonn kien li jfiq minn ġewwa. Bad kellna dawn il-kittieba li dejjem għajnejhom f'Ġesu u kif semgħu dnubietek maħfura għalna x'qed jgħid. Min jista' jaħfir dnubiet li falla biss qalu u qalu verament ħaġa tajba. Tfisser id-dnubiet jista' jaħfirhom Alla biss, jiġifieri Ġesu kien Alla. Għalhekk seta' jaħfer id-dnubiet mhux għax jippretendija, imma seta' jaħfer għax hu Alla. U biex Ġesu jikkonferma dan imbagħad ifejjaq dan il-mifluġ jgħidlu qum aqbad friexek u mxi. U mur lejn dar. U dan il-bniedem li ġi merfuħ fil-friex issa jaqbadhom f'idejh u joħroġ mill-bib ta' barra. Hija ġrajja sabiħa din ta' l-imħabba kbira ta' Alla u s-salvazzjoni li ġibilna Alla. U għandna ta' naraw hekk hija ċelebrazzjoni sħiħa, il-fidi u d-determinazzjoni ta' dawk in-nies li refgħu l-mifluġ. Il-fejqan sħiħ li jagħti Ġesu fir-ruħ u l-ġisem. U n-nies jgħidlek ifaħħru lil Alla għal ħwejjeġ kbar li raw. Neħħi, apparti dawn il-kittieba li jilmentaw dejjem, kienet ċelebrazzjoni sabiħa ta' dak li Alla jagħmel fil-ħajja tal-bniedem u fil-ħajja tas-soċjetà. Naqdu aħna llum ma' dawn in-nies li jfaħru lil Alla biex infaħruh għal ħwejjeġ li jagħmel magħna u nitolbuh biex isaħħaħ fina il-fidi, jgħinna biex aħna nisqu lejh ħalli jġib il-fejqan fina, speċjalment il-fejqan minn ġewwa, u jagħtina wkoll dik il-ħeġġa li kellhom dawn in-nies li refgħu l-mifluġ biex aħna wkoll inresqu oħrajn lejh ħalli huma wkoll ikollhom is-salvazzjoni tiegħu. Nressu issa it-talbiet tagħna lil Alla fiduċja kbira fl-imħabba tiegħu għalina kumulej mal-Knisja tiegħek, ejna biex tkompli x-xandar l-Evanġelju tiegħek il-ġnus kollha nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għamil mulej li aħna dejjem nersqu lejk, nitolbuk maħfra tad-dnubiet tagħna biex inti tagħtina s-salvazzjoni nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk għal-morda kollha, speċjalment dawk li għaddejjin minn żmien diffiċli ħafna fi sptarijiet u fi djar tagħhom kif Malta kif ukoll barra minn Malta. Nitolbuk biex isibu l-għajnuna li jeħtieġu u tgħin ukoll lil dawk li b'xi mod qed joffrulhom is-servizz li meħtieġ nitolbu. Magħna nitolbuk mulej. Nitolbuk għal dawk kollha li jinsabu waħedhom jew li għaddejjin minn problemi ta' saħħa mentali biex inti tagħtihom l-għajnuna u tgħinhom biex isibu l-appoġġ u s-solidarjetà li jeħtieġu nitolbu. Smana nitolbuk mulej.
Nitolbuk għal dawk li għaddew għal ħajja ta' dejjem dawn l-aħħar jiem, anke speċjalment mill-quta minn dal-virus il-COVID, nixtieq nitlob anke għal żewġ isfijiet Skoċċiżi li propju f'dawn il-ġranet għaddew għal ħajja ta' dejjem, u nitolbok għalihom u biex tagħti anke l-faraġ il-familjari tagħhom. Nitolbu. Smana, nitolbuk mulej. Mulej Alla tagħna l-qattalb li qed nagħmlulek illum u żommna dejjem f'imħabbtek bi Kristu Sidna. Amen. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lil Alla il-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifjur glorja ta' ismu għaħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Ilqa' mulej l-offerta tal-poplu tiegħek u għamel li biha nitqazzu naqilgħu minn għandek il-ġid li nitolbuk bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. Miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l-fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżżu ħajr il-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier Qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien irroddu lek ħajr bi Kristu Sidna. Faqda ta' mħabba niftakru fil-mewt tiegħu, fidi ħajja nistqarru l-qawmin tiegħu, u b'tama sħiħa nistennew jiġi fil-glorja. Għalhekk mal-qaddisin u l-anġi kollha nfaħruk u ntennulek bla għeda. Qaddis, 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 Mulej Alla tal-eżerċiti, ismewit u l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fl-għoli tas-smewit, imbirek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fl-għoli tas-smewit. Qaddis tas-sewint mulej inti lajn ta' kull qdusija, qaddes għalhekk nitolbuk dal-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien sienata biex minn rajħibati ħal-ħobs rat il-ħajr qasam ta' lid-dixxipli tiegħu qal ħudu u kullu l-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Hekk ukoll wara li klaħa il-kalċi reġarat il-ħajr ta' lid-dixxipli tiegħu qal ħudu u jxorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jixxeret għalikom u għall-bnedmin kollha l-maħfra ta' tnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi. Il-qawmin tiegħek nistennewk sa ma tiġi fil-glorja.
Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kanċi tas-salvazzjoni u rroddulek ħajra ġoġbok tilqana u qudiemek biex naqduk. U miċċokon tagħna li tolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem mill-ġisem quddiem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Anton, mi għaddi tiegħek minn ma jistħoqli u mal-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll futna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Taħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għatilina wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġi Mqazza, Alla Marija, ma' San Ġusepp, mal-Apostol qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għamel magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla Missieri tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Jew flimkien nitolbu t-talba li għallimna Ġesu li rrid li nitolbu bħal-għolijiet tal-istess missier tagħna, missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk ta' fl-art. Ħobsna ta' kuljum matina llum, aħfrilna dubietna bħalma naħfru li minn ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib, isteħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. X'tiegħek jassaltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulli Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatiha s-sliem u l-għaqda li intrid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Miegħek ukoll. Nagħtu l-paċi lil xulxin. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu il-ħaruf talla danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħenjin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżdejt biss kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Flimkien ngħidu it-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija, imma ġala darba bħalissa
ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik, u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. O Alla li tista' kollox, fiċ-ċokontana nitolbuk biex bħalma inti iġġeddidna bis-sagramenti tiegħek, hekk ukoll tagħmel inaqduk kif jixraq billi ngħixu ħajja li toġbok. Bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. Miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Imbirku il-mulej. Roddu ħaj lilna. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Alla tana smat tal-btana ejna u għafmana glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. F'kim il-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem amen. Marija Santissima urina li inti omna għalik jismat tal-btana dak li twilet talina rrit ikun bnidem bħalna u Ġesu għaffrinna dubietna ħarisna minnar tal-infern u l-ġenna l-erweħ kollha u jien id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Ikkonsidraw fl-ewwel misteru ta' tbatija, meta sina Ġesu Kristu għamel orazzjoni fl-ort tal-Ġetsemani u għereq l-araq tad-demm. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltinatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. Obżna ta' kuljum matina l-lum, għafrinna d-nubietna palma nafru minnu ħati għalina, la daħannix fit-tiġrib, iżda l-isna mid-deni, amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kien berkinti fost l-nisa mpirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Mallat, lopalina mitimbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kien berkinti fost l-nisa mpirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Mallat, lopalina mitimbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kien berkinti fost l-nisa mpirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Mallat, lopalina mitimbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kien berkinti fost l-nisa mpirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Mallat, lopalina mitimbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kien berkinti fost l-nisa mpirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Mallat, lopalina mitimbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kien berkinti fost l-nisa mpirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu.
Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija mulejmija kim berkinti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija mulejmija kim berkinti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija mulejmija kim berkinti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija mulejmija kim berkinti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lil Missir u lill-Ibn u lill-Ispirtu Santu. Kif kien il-bidu, issa u dejjem, jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santismorina li inti omna għadik jisma tarbtana ta' kitwila talina rrit ikun bnidem bħalna u Ġesu għaffrinna dobietna ħarissa minna tal-infern u ġener il kolla u id-dawk li liktar jeħtieġu ħnina tijak. Nikkonsidraw fit-tini misteru ta' tbatija meta tina Ġesu Kristu kien marbut mal-kolonna u flagellawh. Nissinna li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-semek da fl-art. Obżna ta' kuljum għatina llum, għaffrinna d-nubietna palma nafru l-minu għati għalina, naddaħannix fit-tiġrib, iżda l-isna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija mulejmija kim berkinti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija mulejmija kim berkinti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija mulejmija kim berkinti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija mulejmija kim berkinti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija mulejmija kim berkinti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija mulejmija kim berkinti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija mulejmija kim berkinti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija mulejmija kim berkinti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija mulejmija kim berkinti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija mulejmija kim berkinti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lil Missir u lill-Ibn u lill-Ispirtu Santu. Kif kien il-bidu, issa u dejjem, jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santismorina li inti omna li kisma taltana dak it-twilet talina rrit ikun bnidem bħalna u Ġesu għaffrinna dobietna ħarissa minna tal-infern u ġenera kollha wejn id-dawk li liktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tielet misteru ta' tbatija meta tina Ġesu Kristu kien inkurunat bix-xewk. Missinna li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-art. Obżna ta' kuljum għatina llum, għaffrinna d-nubietna palma nafru l-minu għati għalina, naddaħannix fit-tiġrib iżda l-isna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija mulejmija kim berkinti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija mulejmija kim berkinti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija mulejmija kim berkinti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen.
Simma lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kim perkinti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kim perkinti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kim perkinti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kim perkinti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kim perkinti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kim perkinti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kim perkinti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna amen. Gloria lil Missieru lil Ibnu lil Spiritu Santo. Kim il-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem amen. Marija Santissima Orina li inti omna għalik isma tal-tana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrinna dubiet ħarisna minnar tal-infern u l-ġenera kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Ikkonsidraw fir-raba misteru ta' tbatija meta Sina Ġesu Kristu kien mobbi bis-salib mingħand Pilatu sal-Kalvarju. Is-sirna li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema hekk ta' fl-art. Obżnata kuljum matina llum għaffrinna d-nubietna palma nafru minuħati għalina la ddaħannix fit-tiġrib iżda l-isna mid-deni amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kim berkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kim berkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kim berkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kim berkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kim berkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kim berkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kim berkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kim berkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kim berkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kim berkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna amen. Gloria lil Missieru lil Ibnu lil Spiritu Santo. Kim il-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem amen. Marija Santissima Orina li inti omna għalik isma tal-btana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrinna d-dubietna ħarisna minna tal-infern u l-ġenera kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fil-ħames misteru ta' tbatija meta Sina Ġesu Kristu kien mislu fuq is-salib u wara 3 sigħat ta' agonija miet. Missierna li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema hekk ta' fl-art. Obżnata kuljum matina llum, għaffrinna d-nubietna palma nafru minuħati għalina, la ddaħannix fit-tiġrib iżda l-isna mid-deni amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kim berkinti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlob għalina mit-tinbin,
issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmijak imberk inti fost in-nisa u mberek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mitnbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmijak imberk inti fost in-nisa u mberek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mitnbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmijak imberk inti fost in-nisa u mberek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mitnbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmijak imberk inti fost in-nisa u mberek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mitnbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmijak imberk inti fost in-nisa u mberek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mitnbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmijak imberk inti fost in-nisa u mberek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mitnbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmijak imberk inti fost in-nisa u mberek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mitnbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmijak imberk inti fost in-nisa u mberek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mitnbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmijak imberk inti fost in-nisa u mberek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mitnbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lil Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kim il-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissimo Rina li inti omna, għalik jisma talbtana dak it-twilet għalina rrid ikun bnidem bħalna. U Ġesu għaffrinna dubietna ħarisna minn nar tal-infern u l-ġenna li rebeħ kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Slima lik Sultana, tal-ħnina ħajja ħlewwa u tamatana slima lik. Lilek inajtu għaliex aħna it-turufnati u li teva. Lilek nitniedu aħna li nibku nolfqu f'dan il-wiet ta' dmuħ. Ija mela, avukata tagħna, dawwar lejna dawk lejnin tiegħek tal-ħnina u urina wara dan turufnament il-Ġesu frott imbirek tal-ġuf tiegħek u ħanina u pija u ħelwa Verġni Marija. Skont il-fema tal-Papa missirna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema ikda fl-art. Obżna ta' kuljum atina llum affrinna nubietna bħalma nafru minnu ħati għalina laħta ħannix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmijak imberk inti fost in-nisa u mberek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mitnbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lil Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kim il-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Għatihom u mulejn mistriħ ta' dejjem. Daw ta' dejjem jiddifuqhom. Jistriħu fil-paċi. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ismana. Kristu ismana. Kristu il-qattal btana. Kristu il-qattal btana. Missier Eternalla. Enna lina. Iben għandla li fdejt id-dinja. Enna lina. Spirtu qaddis Alla. Enna lina. Trinita qaddisa Alla wieħed. Enna lina. Imqazza Marija. Itlopalina. Imqazza Alla. Itlopalina. Imqazza xebba ta' xbejbiet. Itlopalina. Ta' Kristu. Itlopalina. Il-Knisja. Itlopalina. Tal-ħnina. Itlopalina. Tal-grazzja ta' Alla. Itlopalina. Muxebba. Itlopalina. It-tama. Itlopalina. Li żjed safja. Itlopalina. Li żjed nadifa. Itlopalina. Bla teba. Itlopalina. Li tistħoq l-imħabba. Itlopalina. Tal-aġeb. Itlopalina. Tal-parir it-tajjeb. Itlopalina. Ta' min ħalaqna. Itlopalina. Ta' min salvana. Itlopalina. Xebba kollok għaqal. Itlopalina. Xebba li tistħoq kull qima. Itlopalina. Xebba li tistħoq kull fuħrija. Itlopalina. Xebba kollok seta. Itlopalina. Xebba kollok ħnina. Itlopalina. Xebba dejjem marbuta ma' Alla. Itlopalina. Mera ta' dosija. Itlopalina. Tron tal-erf. Itlopalina. Bidu tal-ferħtana. Itlopalina. Amara tal
Spiritu Santu, Itlob għalina. amara ta' kull grazzja, Itlob għalina. amara ta' kull tieba, Itlob għalina. warda mistika, Itlob għalina. torri ta' David, Itlob għalina. torri ta' lavorju, Itlob għalina. dar ta' deb, Itlob għalina. arka ta' rab tal-ġdida, Itlob għalina. bib ta' sema, Itlob għalina. kewba ta' filodu, Itlob għalina. saħħa tal-morda, Itlob għalina. kien tal-midinbin, Itlob għalina. faraċ tal-migranti, Itlob għalina. faraċ tal-imniktin, Itlob għalina. għajnuna tal-insara, Itlob għalina. sultana tal-anġli, Itlob għalina. sultana tal-patriarki, Itlob għalina. sultana tal-profeti, Itlob għalina. sultana tal-apostli, Itlob għalina. sultana tal-martri, Itlob għalina. sultana tal-konfessuri, Itlob għalina. sultana tal-verġni, Itlob għalina. sultana tal-qaddisin kollha, Itlob għalina. sultana mnisla minn l-ewwel teba', Itlob għalina. sultana tal-sema, Itlob għalina. sultana tal-Rosarju Mqaddes, Itlob għalina. sultana tal-familja, Itlob għalina. sultana tal-paċi. Itlob għalina. Ħaruftanna li tneħħi dnubiet tad-dinja. Aħfrinna nitolbuk mulej. Ħaruftanna li tneħħi dnubiet tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. Ħaruftanna li tneħħi dnubiet tad-dinja. Enna lina. Itlob għalina qaddisa Alla. Ġekun jistħoq inna dak li wedna Kristu. Għatidinna għaddija tiegħek mulejana nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa fir-ruħu l-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġini inkunu meħlusin mid-dwejja ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba li San Mikil Arkanġlu idħol għalina fit-taqbida kun int l-għajnuna tana kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju. Ir-ransin u għalla nitolbuk bil-ħerqa, intlaqwa fost iqtajja tas-sema, itfa bil-qawwa talla fil-qieħ tal-infel ix-xitan u l-ispirt jeħżina l-oħra li jġerrew fid-dinja t-telfin tal-erwieħ. Amen. Amen. Talba lil San Giuseppe, slima lik ħarris tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija, lilek Alla fdalek il-libnu, fik Marija għedet il-fiduċja tagħha, miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddes Giuseppi kun missier għalina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja, aqlanna l-grazzja, l-ħnina u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe, Itlob għalina. San Sebastian Martri, Itlob għalina. San Turrocco, Itlob għalina. San Paul Missirna, Itlob għalina. San Publiu, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beatu Nazio Falzon, Itlob għalina. Beata Adeodata Pisani, Itlob għalina. intom qaddisin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla għalina. U Alla li f'dan is-sagrament tal-għaġeb ħallejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu il-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, ek li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitinna l-fidwa tiegħek. Inti tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen.
Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek l-qalb qaddisa tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santismu sakrament tal-artal, imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbirka l-kbira Alla Marija Santissima, imbirka l-imqazza u immakulata kunċizzjoni tagħha, imbirek it-tlok u jissaħħa fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni u imbirek San Giuseppe Parus kassismu tagħha, imbirek Alla fl-anġil qaddisin kollha tiegħu. It-talba tar-Rużarju twassalna fit-tmiem dan il-mument ta' talba llum. Anke fis-sitwazzjoni preżenti il-Knisja tkompli tagħmel ħafna xogħol fejjidi fis-soċjetà Maltija u qed tgħin lil ħafna persuni fil-bżonn u anke familji fil-bżonn. Jekk tixtieq tgħin lill-Knisja tkompli l-missjoni tagħha, tista' tagħti donazzjoni billi tidħol online fuq knisja.mt/donazzjonijiet jew inkella ċempel fuq 21-24-12-81. Il-Knisja tappella biex nosservaw b'attenzjoni l-miżuri għal ħarsien tas-saħħa u nevitaw li noħorġu jekk mhux għal bżonn. Min jixtieq jersaq għas-sagrament tal-qrar għandu jinforma lis-saċerdot minn qabel sabiex jiġi evitat li n-nies tinġabar f'post wieħed. Aħna nkunu magħkom mill-ġdid għada filgħodu fid-9:30. Grazzi u nsemmilkom.